Ir-riformi u l-isfidi fis-sistemi korrettivi Ewropej kienu fiċ-ċentru ta' konferenza tal-Kunsill tal-Ewropa li saret f'Malta u li laqgħet flimkien diretturi tal-ħabsijiet u uffiċjali tas-servizzi tal-probation minn diversi pajjiżi. Wieħed mis-suġġetti ewlenin li ġew diskussi kien dak relatat ma' persuni li qed jiskontaw sentenzi twal u li qed jixjieħu fil-ħabs. Ġi diskuss jekk hux l-aħjar soluzzjoni iżommhomx ġo ħabs jew inkella iżommhomx post adekwat għall bżonnijiet tagħhom. Ġi diskuss ukoll il-foreign nationals, ġifieri l-barranin fil-ħabs, kif smajna ġifieri hemm ħafna mill-ħabsijiet tal-Ewropa għandhom problemi bl-ammont ta' barranin li għandhom fil-ħabs li ovvjament ikollhom ħafna iktar challenges ta' interpretation, challenges ta' kultura, challenges ta' daw il-persuni qegħdin il-bogħod mid-dar. Żied jgħid li l-għan ewlieni huwa li jinħolqu sistemi korrettivi aktar siguri, effettivi u mibnija fuq ir-rispett ta' drittijiet umani. Matul il-konferenza, Malta rċevet ukoll tifħira l-progressi li għamlet fis-sistema korrettiva tagħha. Il-President tal-Kumitat Ewropew għall Prevenzjoni tat Tortura, Alan Mitchell, faħar il-ħidma li qed issir fil-faċilità korrettiva ta' Kordin u qali l-viżjoni tad-direttur qed tkun riflessa fil-ħajja ta' kuljum tal-faċilità. Frisk mill-ġurament tal-ħatra l-Ministru għall-Intern u s-Sigurtà Glenn Bedingfield għal konferenzi bħal dawn huma essenzjali sabiex il-pajjiżi jitalmu minn xulxin u jkomplu jtejbu s-servizzi tagħhom. Pożittiv ħafna kif ħassuhom il-membri tal-Kunsill tal-Ewropa dwar il-progress li għamlet Malta f'dan il-qasam. Jiena bħala gvern ġdid rridu nkomplu nimpenjaw ruħna biex nibnu fuq it-tajjeb illi diġà għamilna. Il-konferenza indirizzat ukoll il-vulnerabbiltajiet u l-bżonnijiet differenti ta' persuni miżmumin fil-ħabs, filwaqt li enfasizzat l-importanza ta' sistemi korrettivi li joffru aktar sigurtà, riabilitazzjoni u rispett għad drittijiet umani.